Matul din is-sena, l-Aġenzija l-Pagamenti Agrikoli u Rurali ipproċessat aktar minn 70 miljun euro f'pagamenti ta' diversi skemi mill-Unjoni Ewropea u fondi nazzjonali, żieda ta' 45% fuq is-sena ta' qabel. Dan ifisser aktar għajnuna diretta fil-bwiet tal-bdiewa, aktar investiment fl-irtitet u aktar appoġġ lejn il-komunitajiet rurali Maltin u Għawċin. Iċ-ċifra ġiet imħabbra waqt żjara f'Razzett tal-Baqar f'San Ġwan, fejn il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzo Zoppardi iltaqgħu mar-raħal żagħżugħ Joseph Mizzi u missieru Salvatore Mizzi li benefikaw mill-fondi għall-investiment fl-irtitet. Jgħinu biex aħna nkomplu ntejbu l-operat tagħna u biex fl-aħħar mill-aħħar ikonna prodott tal-aqwa kwalità biex sa fl-aħħar igawdi minnu l-konsumatur Malti u Għawċi kollu. Il-Ministru Refalo qal li l-Gvern qed jagħti sinjal ċar li jemmen fis-settur agrikolu, tant li din is-sena ġew ipproċessati aktar minn 6,600 applikazzjoni, inkluż skemi ġodda l-benessere tal-annimali u għajnuna l-bdiewa żgħażagħ biex jistabilixxu ruhom fis-suq. Il-Ministru Drinzo Zoppardi faħħar l-impenn tal-bdiewa żgħażagħ li qed jagħmlu użu minn fondi Ewropej biex isaħħu l-operat tagħhom u saħaq li l-fondi Ewropej mhumiex biss dwar infrastruttura imma wkoll dwar investiment fin-nies.